Il-Kummissjoni Elettorali kkonfermat ir-reġistrazzjoni tal-Partit Laburista bħala partit politiku. Dan wara li fil-bidu ta' din il-ġimgħa il-Partit Laburista ressaq l-emenda fl-istatut li kienet meħtieġa biex isir dan. Ħabbar dan il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Gino Kawki fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista kien l-ewwel partit li mar jirreġistra mal-Kummissjoni Elettorali wara li dan il-Gvern daħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Iżda kien hemm bżonn emenda fl-istatut li kien hemm qbil li ssir fl-ewwel okkażjoni. Din kienet il-Konferenza Ġenerali li ltaqet din il-ġimgħa. Meta ħabbar li r-reġistrazzjoni tal-Partit Laburista issa hija lesta, Kawki spjega wkoll li kien ippreżentat ukoll ir-rendikont tad-donazzjonijiet u l-kontijiet awditjati lill-Kummissjoni Elettorali. Aħna konna għedna wkoll illi la darba niġu reġistrati ma kellna l-ebda problema biex malli l-Kummissjoni tiktbilna indaħlu r-rapport tad-donazzjonijiet li rċieva l-partit fis-sena 2016 kif ukoll indaħlu l-accounts tal-partit auditjati kif ippreżentati lill-konferenza u approvati nhar it-tlieta li għaddew. Ma konniex qed nibblafjaw meta konna ngħidu li malli nirċievu din l-ittra fi żmien satej 3 sigħat l-aktar inkunu għand il-Kummissjoni bid-dokumenti. Dalgħodu l-partit irċieva l-ittra mingħand il-Kummissjoni biex aħna nissottomettu dawn id-dokumenti u 3 sigħat wara konna qegħdin għand il-Kummissjoni ippreżentajna ir-rapport tad-donazzjonijiet għas-sena 2016 u l-accounts kif ukoll l-accounts tas-sena li għaddiet kif awditjati u kif approvati minn din il-Konferenza Ġenerali li suppost iridu jidħlu għand il-Kummissjoni sal-aħħar ta' April u aħna li issa qegħdin bħala partit irreġistrat mal-Kummissjoni l-affarijiet kif dejjem għamilnihom u nagħmluhom sew konna qabel kulħadd u ppreżentajna l-audited accounts tagħna fil-ħin.